Paċi magħkom u nilqgħukom fostna u nirringrazzjawkom li lqajtu din l-istedina ħan niċċelebraw din il-lezzju divina flimkien. Minħabba li nsabu fis-sena dedikata l ħajja konsagrata, sibna li ta' kull ġimgħa din iċ-ċelebrazzjoni se tiġi preseduta minn ministri provinċjali differenti ta' komunitajiet reliġjużi. Llum se jippresedi Patri Alfred Kallejja, l-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali. Waqt li riflessjonijiet kull darba ħajsiru minn Ministru Provinċjal tagħna l-Kapuċċini Huna Martin Mikallef. Matul il-lezzjo sejrin nimxu b'dan il-mod. Ċelebrazzjoni ħad tkun maqsuma fi 3 mumenti. Wara li tiġi proklamata l-kelma ikun hemm l-ewwel mument tal-lezzjo fejn ikun hemm riflessjoni dwar il-qari l-inkun għandna kif smajna, imbagħad mument ta' meditazzjoni gwidata, u mbagħad it-tielet mument ta' l-operazzjo. Fl-aħħar nagħlqu anke b'mument ta' talb fuq il-kelma li nkunu smajna. Intom meħerġin u mbagħad jiġu mogħtija lilkom anke in-noti ta' din il-lezzjo divina. Għalhekk nistgħu bil-wifqa u minn dawn il-kodba tal-kant fejn hemm l-anġlu biex niftehmu fuqhom, insibu flimkien l-innu Ftakar fina, numru 28. Nħeġġukom biex nipparteċipaw flimkien. Ftakar fina mulej għaliex tlifna Itaw l-tijek u l-farraċ tal-lu Henna lina u fismek nisma Mil-sarad li ġarrabna fitnu Tħallasni xomu lejfu li moti Insalti għatawlilek dajfin Unatafna midbajja taruna Sabiex neħxu għal dejjem safin. Ftakar fina mulej għaliex tlifna Itaw l-tijek u l-farraċ tal-lu Henna lina u fismek Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Għatina mulej id-dawl tiegħek qabel ma nibdew il-ħidmiet tagħna. U għejna aħna u nagħmluhom biex kull ma nagħmlu jkun jibda minnek u fik jintemm. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-wifqa nkantaw Gloria u tifili la Kristu.
Gloria utifir lila Cristu. Flimkien? Gloria utifir lila Cristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ mill-fom Alla. Gloria utifir lila Cristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert. U baqa fid-deżert 40 jum, jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija jixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-sartna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju skont San Mark nistgħu naqsmuh f'żewġ partijiet ewlenin. Għandna l-ewwel mill-kapitlu 1 vers 14 sal-kapitlu 8 vers 26 fejn insibu ir-rakkont ta' dak kollu li Ġesu wettaq fil-Galilea. It-tieni parti fil-kapitlu 8 vers 27 sal-kapitlu 16 vers 8 din it-tieni parti hija ddedikata kollha kemm hi għal-rakkont tal-passjoni, tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu li jseħħu f'Ġerusalemm. Dawn iż-żewġ taqsimiet ewlenin tal-Evanġelju skont San Mark isegwu taqsima qasira ħafna li titkellem fuq il-preparazzjoni għall-miġja ta' Ġesu min-naħa ta' Ġwanni l-Battista fl-ewwel 18 vers. Bl-ewwel dehra pubblika ta' Ġesu li segwi mill-vers 17 sa 23. Din it-taqsima qasira nistgħu nsejħula introduzzjoni magħmula minn 3 kwadri żgħar. Fl-ewwel kwadru għandna lil Ġwanni l-Battista fid-deżert u fil-Ġordan. Fit-tieni kwadru għandna li Ġesu jitammet minn Ġwanni fil-Ġordan u fit-tielet kwadru għandna lil Ġesu fid-deżert. L-għan ta' dawn l-ewwel 13 vers huwa li jippreżentanna u jurina minnu Ġesu. L-ewwel għandna il-Ġwanni l-Battista, il-prekursur li bħal Elija ġie qabel il-Messija. Imbagħad għandna l-episodju tal-Magħmudija ta' Ġesu fejn il-leħen mis-sema jistabilixxi l-identità ta' Ġesu bħala l-Iben Ażiż, il-maħbub tal-Missier. U wara dan għandna ir-rakkont tat-tentazzjonijiet li Ġesu kellu fid-deżert. Hawnhekk l-awtur jintroduċina wkoll max-xitan il-personifikazzjoni tal-qawwiet opposti għal Ġesu.
Fl-istess ħin l-awtur jintroduċina wkoll mal-aġenti tal-qawwa tas-sema, l-anġli, dawk li kienu jaqdu lil Ġesu fid-deżert. Ir-rakkont tal-prova ta' Ġesu fid-deżert kif jirrakkuntah San Mark huwa rakkont telegrafiku qasir ħafna. F'kuntrast ma' dak li naqraw f'San Mattew fil-kapitlu 4 u f'San Luqa fil-kapitlu 4. Għalkemm San Mark jirrakkonta dal-episodju f'żewġ versi biss, tajjeb li biex napprezzaw dak li rid jgħidilna għalwaqt ninsew l-istess rakkont kif insibuh irrakkuntat f'San Mattew u f'San Luqa. Dak li San Mark jgħidilna huwa miġbur f'erba' frażijiet marbuta ma' Ġesu. L-ewwel, l-Ispirtu li waddab il-Ġesu fid-deżert. It-tieni, Ġesu li dam 40 jum fid-deżert. It-tielet li Ġesu kien mal-bejjem salvaġġi u r-raba' li l-anġli kienu jaqdu lil Ġesu. F'kontrast ma' dak li naqraw f'San Mattew u f'San Luqa, San Mark ma jgħidilniex li Ġesu sam għal 40 jum jew li qabdu l-ġuħ. Ma naqraw xejn dwar il-kontenut tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu. Kif lanqas ma nsibu id-dialogu bejn Ġesu u x-Xitan kif naqraw fiż-żewġ evanġelji sinottiċi l-oħra. F'San Mark ix-Xitan ma jisfidax lil Ġesu fuq il-fatt li hu kien liben ta' Alla, lanqas ma jisfidah biex ibiddel il-ġebel f'ħobs. Minn barra hekk m'hemmx moviment tipografiku mid-deżert għal Ġerusalemm u mbagħad fuq il-muntanja. M'hemmx lanqas l-isfida biex Ġesu jinxteħed minn fuq l-ogħla post tat-tempju sabiex l-anġli jilqgħuh, għaliex San Mark l-anġli diġà kienu qegħdin jaqdu lil Ġesu fid-deżert. M'hemmx f'San Mark l-offerta tas-saltniet kollha bil-glorji tagħhom jekk Ġesu jinżel jadura lix-Xitan. Kif lanqas ma naqraw f'San Mark li Ġesu jirbaħ lix-Xitan billi jkwota l-Iskrittura. Wara l-esperjenza ta' Ġesu fid-deżert, is-silta tkompli billi naqraw kif Ġesu mar fil-Galilea, ir-reġjun fil-konfini tat-Tramuntana, fejn hemmhekk huwa iwettaq il-missjoni pubblika tiegħu. Il-Ministeru ta' Ġesu fil-Galilea huwa maqsum fi 3 taqsimiet distinti minn xulxin. Mill-kapitlu 1 vers 14 sa 36 għandna l-ewwel li Ġesu mal-folol u mal-awtoritajiet. Hawnhekk naqraw kif Ġesu jsejjaħ għall-indiema, iħabbar is-saltna ta' Alla waslet, isejjaħ l-ewwel dixxipli filwaqt li jsib ruħu f'numru ta' kontroversi li waslu sabiex l-awtoritajiet jieħdu deċiżjoni sabiex jeqirdu lil Ġesu. Fit-tieni taqsima mill-kapitlu 3 versi 7 sal-kapitlu 6 vers 6 fl-ewwel parti tiegħu għandna lil Ġesu mad-dixxipli u l-familja tiegħu. Hawnhekk naqraw kif Ġesu jagħżel familja ġdida lih magħmula mid-dixxipli. Filwaqt li kittieba jakkużawh li kien qed jaġixxi permezz tal-qawwa ta' Belżebul, imma huwa jibqa' jgħallem u jagħmel il-mirakli. Fit-tielet taqsima mbagħad mill-kapitlu 6 fl-aħħar parti tal-vers 6 sal-kapitlu 9 vers 26 għandna lil Ġesu mal-Apostli. Hawnhekk naqraw kif Ġesu jagħżel 12, naqraw fuq il-mewt ta' Ġwanni l-Battista segwit minn żewġ mirakli li fihom Ġesu jitma' l-folla. Darbtejn Ġesu jaqsam man-naħa l-oħra tal-għadira, darbtejn jidħol f'konfront mal-Fariżej. Din is-sezzjoni mbagħad tintemm b'enfasi qawwija fuq il-fatt li d-dixxipli ma kinux jifhmu lil Ġesu. Nagħmlu ħin ta' skiet u nimmeditaw.
Wifqa? Nkantaw l-ewwel 3 strofi tal-innu Ħennalina numru 32. Nadu issa l-meditazzju tappa l-oħra tal-lezzjo divina. Bħalma l-episodju tal-Mamudija ta' Ġesu huwa stqarrija teoloġika fuq il-persuna ta' Ġesu, hekk ukoll il-ġrajja tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu tipprovdi informazzjoni meħtieġa fuq Ġesu li tgħinna nifhmu l-ġrajiet li jseħħu wara dan l-istess rakkont. Il-ġrajja tat-tentazzjonijiet taqgħad direttament mal-episodju tal-Mamudija permezz tal-kelma immedjatament, kaiutus bil-Grik, li hija kelma tipika ta' dan l-Evanġelista tant li juża madwar 42 darba. L-użu ta' din il-kelma fil-bidu ta' dan ir-rakkont isservi sabiex tħaffef ir-ritmu tar-rakkont. Jiġifieri, permezz tagħha l-Evanġelista jurina li hemm urġenza f'dak li l-Mulej Alla kien qed jagħmel fir-rigward tal-azzjonijiet marbuta mal-ħajja ta' Ibnu Ġesu. Imbagħad is-silta tkompli b'moviment tipografiku fejn naqraw imbagħad minnu fih l-Ispirtu ħarġu fid-deżert. Għalkemm l-edizzjoni bil-Malti tal-Għaqda Biblika Maltija hawnhekk tuża l-verb ħarġu l-Ispirtu ħareġ il-Ġesu fid-deżert, l-edizzjoni għal-Malti ta' Sajdon tuża il-verb tefgħu, l-Ispirtu tefgħu fid-deżert, li jesprimi aħjar il-verb ekballejn bil-Grik, verb li s-soltu l-Evanġelista juża għat-tkeċċija tax-xjaten. San Mark spiss juża dan il-verb, biżżejjed ngħidu li fl-ewwel 12 kapitlu dan il-verb insibuh użat daqs 16 darba. L-Evanġelista San Mark mela jattribwixxi l-ewwel azzjoni ta' Ġesu għall-Ispirtu, li kważi b'mod vjolenti waddab jew tefa' lil Ġesu fid-deżert. Nistgħu nieħdu l-impressjoni anke jekk forsi żbaljati li Ġesu min-naħa tiegħu kellu f'moħħu li immedjatament wara l-Mamudija jibda il-missjoni pubblika tiegħu.
Minflok iżda l-Ispirtu ġiel jew aħjar waddab lil Ġesu fid-deżert. X'inhu d-deżert? Għall-poplu tagħlla id-deżert kien il-post li fih għexu għal 40 sena wara li ħarġu mill-jasar tal-Eġittu sakemm ġew sabiex jitlu fl-art imwiegħda. Xi drabi fl-Iskrittura id-deżert huwa muri bħala żmien ta' namur għall poplu ta' Alla bħalma naqraw fil-ktieb ta' Hosea. Drabi oħra id-deżert isir żmien ta' prova u ta' edukazzjoni bħalma naqraw fil-ktieb ta' Deuteronomju. Meta l-Mulej kien iħabbar permezz tal-profeti tiegħu li kien ser iġib xi belt jew poplu għall-istat ta' deżert, dan kien ifisser li d-deżert jieħu tifsira ta' ġudizzju qalil min-naħa ta' Alla bħalma naqraw fil-ktieb ta' Eżekjel. Id-deżert mela huwa simbolu ta' ħafna affarijiet li mhumiex dejjem rikonċiljabbli. San Mark jgħidilna li Ġesu dan fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Mela f'dan l-Evanġelju il-prova ta' Ġesu ma sseħħx fl-aħħar tal-perjodu fid-deżert bħalma naqraw f'San Mattew u f'San Luqa. Minflok San Mark jagħtina l-impressjoni li Ġesu kien ippruvat matul l-40 jum sħaħ. L-40 jum li Ġesu għadda fid-deżert ġew interpretati b'modi differenti fuq il-pjan bibliku ta' diversi ġrajiet marbuta ma' dan in-numru. Jekk insemmu l-ġrajja ta' Noè li dam 40 jum fl-arka, Mosè li rtira fuq il-muntanja l-40 jum, Elija wkoll fi żmien ta' kriżi mexa 40 jum fid-deżert. Eżekjel kellu jimtett għal 40 jum ġurnata għal kull sena ta' dnub tal-poplu ta' Iżrael. Għandna wkoll 40 jum ta' predikazzjoni ta' ndima minn Ġona lin-nies ta' Ninwe. L-aħjar ħaġa forsi hija li nifhmu l-40 jum ta' Ġesu fid-deżert bħala konvenzjoni biblika madwar numru li tirreferi għal perjodu twil ta' żmien. San Mark jirreferi għal dawn l-40 jum bħala żmien li fih Ġesu kien imġarrab mix-xitan għalkemm ma jispeċifikax il-kontenut tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu. Il-kelma bil-Grik li San Mark juża għall-azzjoni tax-xitan peirazomenos tista' tfisser imġarrab jew jiġġarrab, hekk jitraduċuha l-Malti Sajdon kif ukoll laqda Biblika Maltija. Imma din il-kelma bil-Grik tista' tfisser ukoll ippruvat bl-Ingliż to test jew to tempt. Hija distinzjoni antika imma valida li Alla jippruvana fil-waqt li x-xitan jittentana. Id-differenza mhijiex neċessarjament fis-sustanza ta' dak li jiġri lil persuna li tkun taħt din il-prova, daqskemm fl-intenzjoni wara din il-prova. Allura l-muli Alla jippruvana sabiex jaqgħu il-karattru morali tagħna fil-waqt li x-xitan iqiegħdna taħt il-prova sabiex jeqret il-karattru tajjeb tagħna. Interessanti n-nota li jagħtina San Mark meta jgħid li Ġesu kien jgħix mal-bejjem selvaġġi. Ċertament il-preżenza tal-bejjem selvaġġi tista' titqies bħala sinjal ta' periklu u iżolament, kif naqraw f'Iżajija jew fis-Salm 22. Fil-fatt, il-bejjem selvaġġi flimkien max-xabla, il-ġuħ u l-mart huma perikli proverbjali fil-ħajja tal-bniedem kif naqraw fil-kapitlu 14 ta' Eżekjel u fil-kapitlu 6 tal-Apokalissi. Imma l-fatt li dawn l-annimali selvaġġi ma jagħmlu xejn lil Ġesu jurina li San Mark rid hawnhekk ifakkarna fil-personaġġ ta' Adam qabel il-waqa' fid-dnub fl-Edem.
fejn il-bniedem kellu dominju fuq l-annimali. L-armonija bejn Ġesu u dawn l-annimali tfakkarna wkoll fil-weda profetika li żmien messjaniku kellu jkun ikkaratterizzat mill-armonija bejn il-bniedem u l-bejjem kif naqraw f'Iżajija fil-kapitlu 11. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf u l-leopard mal-gidi. L-aħħar nota li l-Evanġelista jippreżentanna fix-xena ta' Ġesu fid-deżert hija nota li lil Ġesu kienu jaqduh l-anġli. L-anġli jappartjenu għad-dinja ta' Alla u jaġixxu biss għall-ordni tiegħu kif naqraw fis-Salm 91 u fil-bidu tal-ittra lil Lut. Jekk dawn kienu jaqdu lil Ġesu, dan il-ġest jurina l-kura li Alla l-imbierek kellu u għandu lejn ibnu u kemm dan l-iben kien maqut mal-missier. Fl-antropoloġija biblika il-bejjem selvaġġi u l-anġlu jiltaqgħu bħala preżenza komplementarja jew xi drabi f'antitesi għal xulxin. Daniel, pereżempju, il-bniedem ta' Alla insibuh bil-qiegħda f'nofs l-iljuni waqt li l-anġlu kien iżuru biex jitimgħu. Hekk ukoll l-irġiel ippruvati fil-forn tan-nar kienu protetti mill-anġlu tal-mulej kif naqraw fil-ktieb ta' Daniel. Mill-ġdid, motivi bħal profeta Elija jistgħu wkoll ikunu preżenti fir-referenza tal-anġli li kienu jaqdu l-Ġesu. Għaliex matul l-esperjenza tiegħu fid-deżert, Elija wkoll kien ġie moqdi mill-anġlu kif naqraw fl-ewwel ktieb ta' Slatin fil-kapitlu 19. Dokumenti Lut antiki jispekulaw ukoll li Adam u Eva kienu jiġu mitmuwajn mill-anġli fil-ġnien tal-Edem qabel il-waqa' fit-tnub. Immedjatament wara l-episodju qasir ta' Ġesu fid-deżert, San Mark jinformana li wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilea ixandar l-Evanġelju ta' Alla. Dak li l-aktar jolqotna hawnhekk huwa is-suċċessjoni taż-żewġ personaġġi. Ġwanni iħalli x-xena sabiex floku jidħol Ġesu. San Mark qiegħed fil-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu l-aħbar qasira fuq Ġwanni. Il-kelma arrestaw lil Ġwanni li tuża l-edizzjoni tal-Aqda Biblika Maltija jew kien maqbud li juża Sajdon hija aktar sinifikattiva fit-test Grieg fejn il-kelma użata paradidonai tista' tfisser ukoll li ġie ittradut jew ġie moti. San Mark juża dan il-verb sabiex jitkellem b'mod komplessiv fuq it-tmiem traġiku kemm ta' Ġwanni l-Battista, kemm dak ta' Ġesu, kif ukoll tad-dixxipli. Din in-nota mela fil-waqt li sservi sabiex tambjenta l-Ministeru ta' Ġesu bħala wieħed distint u separat minn dak ta' Ġwanni il-Battista, isservi wkoll biex turi li Ġwanni mhuwiex biss il-prekursur ta' Ġesu fil-preparazzjoni tal-missjoni tiegħu, imma wkoll Ġwanni hu il-prekursur ta' Ġesu fil-mewt vjolenti tiegħu.
jifqankantaw l-ewwel żewġ strofi tal-innu mulejni naħna nitolbuk numru 190. Nadu issa raba fażi tal-lezzju l-operazzju. Il-messaġġ tax-xandir ta' Ġesu fil-bidu tal-ħajja pubblika tiegħu huwa miġbur fil-qosor fil-kliem iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-fatt li l-Evanġelista San Mark ma jagħti l-ebda indikazzjoni ta' post, udjenza jew reazzjoni jenfasizza il-karattru ġenerali u komprensiv ta' dan il-messaġġ. Iż-żmien, kairos bil-Grik, li kien qed iħabbar Ġesu kien żmien ta' grazzja u ta' deċiżjoni. Dak li l-Mulej Alla kien ħabbar fit-Testament il-Qadim u li għal tant snin kien mistenni issa kien ser jitwettaq tas-sew. Il-waqt tal-kairos tal-ħelsien li t-tieni Iżajija kien tkellem fuqu kien wasal tas-sew. Iż-żmien tal-jasar kien temm il-ġirja tiegħu. Din hija l-wegħda li l-kelma qed tagħtina f'dan l-ewwel ħadd tar-Randan. Kelma qawwija ħafna, anzi wegħda qawwija ħafna quddiem id-dnub ta' ħajjitna. Ma' żmien li hu mitmum Ġesu isemmi li s-saltna ta' Alla waslet. Is-saltna hija rigal minn Alla. Ġesu qis il-persuna u l-ministeru tiegħu bħala il-bidu tas-saltna ta' Alla. Fil-fatt l-espressjoni is-saltna ta' Alla mhijiex referenza għal xi ħaġa differenti minn Alla, pereżempju xi territorju immexxi minn Alla. Iżda l-espressjoni is-saltna ta' Alla hija referenza għal mod kif il-preżenza ta' Alla tinħass mod effettiv fina.
L-effetti tal-mod kif Alla jsaltan jikkorrispondu ma' xi wħud mill-mirakli li jagħmel Ġesu u li bihom jikkonferma u jikkonkretizza x-xandir tiegħu. F'dan ir-randan mela aktar mis-soltu aħna se nkunu mistiedna sabiex naraw kemm il-preżenza ta' Alla f'ibnu Ġesu Kristu qiegħda hemmhekk fil-ħajja tiegħi, fl-azzjonijiet tiegħi, fid-deċiżjonijiet tiegħi. L-element ewlieni tal-proklamazzjoni ta' Ġesu imbagħad jinġabar f'dan il-ftit kliem indmu u emnu fil-bxarat tajba. Il-verb il-Grik metanoiete jimplika bidla tal-ħsieb u tal-qalb, bidla ta' direzzjoni. Hekk pereżempju turi l-parabola li rakkonta San Mattew fil-kapitlu 21 ta' dak il-missier li l-ibnu l-kbir qallu biex imur jaħdimlu l-għalqa. Għal-bidu liben qallu le l-missieru. Imbagħad biddel femtu. Bil-Grik hija l-istess espressjoni li Ġesu juża għal-kelma konverżjoni indiema, biddel femtu, meta malleteis bil-Grik. Nistgħu ngħidu li randan jinġabar f'din il-kelma daqshekk qawwija fl-Iskrittura, indmu. Il-koll nafu li mhux faċli nagħmlu dan. U sabiex nagħmlu dan irridu nisimgħu it-tieni stedina ta' Ġesu, indmu u emnu fl-Evanġelju. Ġesu dejjem talab minn dawk li kienu qed ibatu il-fidi fih. Biżżejjed insemmu l-episodju u l-fidi ta' Ġajru li Ġesu jgħidlu tibżax biss inti jemmen. Hekk ukoll li dak il-missier li jibnu kellu ibnu mxajtan. Ġesu jgħidlu kollox jista' jkun għal min jemmen. U r-raġel b'qawwa kbira jwieġeb jiena nemmen ejni fil-fidi nieqsa tiegħi. Huwa biss meta jiena nemmen f'din il-qawwa li nista' nasal sabiex inbiddel il-mod kif naħseb jew fi kliem Ġesu li nindem. Ir-reperkussjonijiet tal-Ministeru ta' Ġesu mela ġabu magħhom xenarju reliġjuż ġdid. Bħal inbit ġdid li għandu bżonn damiġjani ġodda. Jew bħal mantar qadim li ma jistax jiġi mraqqa biċċa drab ġdida. L-inbit ġdid li Ġesu jixtieq joffrilna simbolu tal-imħabba tiegħu ma nistgħux nilqawh jekk se nibqgħu ngħixu ħajjitna f'damiġjani qodma għaliex dawn ma jifilħux għall-inbit ġdid. Dan jitlob minna ġlieda kontinwa, l-istess ġlieda li Ġesu kellu fid-deżert. Din il-ġlieda hija kontra x-xitan li fl-Evanġelju skont San Mark Ġesu isejjaħlu raġel b'saħħtu. Ġesu jgħid li biex tidħol tisraq id-dar ta' raġel b'saħħtu l-ewwel trid torbtu. Imma biex torbot raġel b'saħħtu l-ewwel trid tkun aktar b'saħħtek mir-raġel b'saħħtu. Ġesu rebaħ lix-xitan l-aktar permezz tal-mirakli ta' eżorċiżmi li nsibu rakkuntati bi kwantità f'dan l-Evanġelju ta' San Mark, inkluż l-ewwel miraklu li jirrakkonta dan l-Evanġelista. Dan jurina b'mod konkret kif Ġesu kien tassew aktar b'saħħtu mix-xitan ir-raġel b'saħħtu. Interessanti ħafna l-kumment li San Lawrenz ta' Brindisi Qaddis Kapuċċin jagħti fuq il-ġlieda ta' Ġesu kontra x-xitan meta jikkummenta fuq dan l-episodju. San Lawrenz ta' Brindisi jgħid hekk: Kristu ġie fid-dinja sabiex jiġġieled kontra Satana, sabiex jeħlisna mill-idolatrija u sabiex idawwar id-dinja ħalli temmen u tqim lil Alla veru. Huwa seta' jagħmel dan billi juża l-armi tal-glorja tiegħu bħala mħallef fil-glorja u l-majestà l-istess kif wera u għamel fit-trasfigurazzjoni tiegħu. Min ma kien se jemmen fi Kristu kieku għamel hekk. Iżda jkompli San Lawrenz
Iżda sabiex ir-rebħa ta' Ġesu tkun aktar glorjuża, huwa rrid jiġġieled lix-xitan fil-ġisem dajjef tagħna. Hekk qisu xi bniedem mhux armat bidejh il-leminija marbuta u allura li jkollu jiġġieled biss bidu x-xellugija kontra armata qawwija. Jekk jirbaħ, ir-rebħa tiegħu tkun maqjusa bħala waħda mill-aktar glorjuża. Hekk Kristu rebaħ lix-xitan blid il-leminija tad-divinità tiegħu li kienet marbuta, filwaqt li juża biss idu x-xellugija kontra x-xitan, lid tad-djufija umana tiegħu. Dan għandu jagħmlilna ħafna kuraġġ, speċjalment fil-ġlieda tagħna kontra il-qawwa tal-ħażin. Ħanarfu mela li żmien fit-deżert anke jekk hu żmien li jfixkilna huwa wkoll żmien providenzjali li fih il-mulej irid juri xemm fil-qalb tagħna lih. Jekk Ġesu kien akkumpanjat mill-anġli fid-deżert, ħaniftakru wkoll imqar f'daw l-esperjenzi ta' prova il-mulej qiegħed hemmhekk magħna, jipproteġina u jmantnina bil-qawwa tiegħu kif għamel ma' ibnu Ġesu. Il-bejjem salvaġġi li San Mark isemmi u li kienu ma' Ġesu fid-deżert faċilment huma wkoll rifless ta' dak li kienu għaddejjin minnu l-insara f'Ruma li għalihom aktar x'inkiteb dal-Evanġelju. Dawn kienu nsara għaddejjin minn persekuzzjoni u mill-martirju meta kienu jiġu mixħutin fost il-bejjem salvaġġi fl-arena tal-ispettaklu. Il-bejjem selvaġġi ġbija tal-qawwa tal-ħażen huma dejjem magħna fil-ħajja tagħna. Nistgħu nirbħuhom biss jekk nisimgħu u ngħixu l-istedina qawwija ta' Ġesu f'dan l-Evanġelju. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Bil-wifqa, unkantaw l-aħħar 3 strofi tal-innu Ħennalina numru 32.
F'dal-moment iżistiri jew issa nresqu t-talb tagħna maqlin minn din l-istess kelma li għadna kif smajna u għal kull talba ħanwieġbu bil-kant ta' Kyrie eleison. Nitolbuk Mali Ġesu biex bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek aħna nożżu fina din il-kelma li smajna u ma nitilfuhiex. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Min jixtieq minn postkom jista' jressaq it-talb. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Jew niġbru t-talb tagħna kollu issa fit-talba ta' missierna. Missirna li inti fis-smewriet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tridint kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna ma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti tajtna il-barka tad-don qaddis tiegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk li b'din l-istess don insibu dejjem il-maħfra u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku u nfaħru l-mulej. Inrodu ħar lill-Alla. Intemmu di ċelebrazzjoni bil-kant u mulejna tu kull ġieħ numru 132. O mulejna tu kull ġieħ sit al-ħlejja Tiek narfu l-kobor l-erf Ġlim berku Tik saltnatek għadaw snin Minar minu minar tmin Mulej mexxi lilna l-kol Daw għall-onja u l-far Bis-saltnatek tikber fl-art Għadsilna inti xogħol u dar